Il-grupp ta' madwar il-kap nazzjonalista Adrian Delija jinsab f'dilemma kbira dwar jekk imliex il-post ta' Pier Portelli bħala kap eżekuttiv ta' Medialink. Biex ta' xarejn wara riżenja ta' Portelli minn din il-kariga għadha ma tieħdet ebda deċiżjoni dwar x'għandu jsir. Minn dak li qalulna sorsi fid-Dar Ċentrali jirriżulta li hemm interessi diversi li qed jimbuttaw naħat differenti. Is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley jippreferi li s-sitwazzjoni tibqa' kif inhi biex ikunu il-bniedem li fid-Dar Ċentrali jiddeċiedi dwar kollox. Fuq kollox huwa sigriet magħruf li Pooley u Portelli mhux darba jew tnejn pruvaw jiġbdu lihom l-ikbar ammont ta' poter bil-ħaddiema fl-istamperija kienu sansitra jispiċċaw jiżżefnu fin-nofs. Fost raġunijiet li qed jissemmew għaliex post Pier Portelli għandu jitħalla battal, hemm li bħalissa l-Partit Nazzjonalista ma jiflax ħallas is-salarju ta' 20 ta' eluf ta' euro li kellu Pier Portelli. Għalkemm nies li jkunu madwar Adrian Delija qed isostnu li ma jistax ikun li ma jinħatar ħadd. Fakru li anki fi żmien Simon Busuttil il-medja kellha kap eżekuttiv u t-tieni għax allura se jintbagħat il-messaġġ li Portelli kien żejjed mill-bidunet u kien hemm biss għax Delija rid taħallas lil minenu jsir kap. Nies li jinġibu aktar ma' Simon Busuttil sostnew fid-Dar Ċentrali li d-Deputat Nazzjonalista Karl Guder dejjem refa' ħafna mix-xogħol ta' kuljum f'Net Television bħala Chief Operating Officer. Għalhekk qalu dawn in-nies jista' jieħu ħsieb. Żidu wkoll li Portelli iktar kien interessat li jara l-iskripts tal-aħbarijiet b'mod li kien iġib inutli x-xogħol ta' min suppost jieħu d-deċiżjonijiet dwar Net News. Iżda li jmexxi Karl Guder hija xi ħaġa li lil ta' Delija ma tantx toġobhom għax jafu li Guder mhux minn tal-kap u sansitra kien hemm mument meta kien se jitkeċċa. Min tarif li għandna jirriżulta li din id-deċiżjoni mhux bil-fors tittieħed fl-immedjat. L-ewwel għax Clyde Pooley li iktar wieħed komdu bis-sitwazzjoni kif inhi u t-tieni għax Delija għandu problemi ikbar minn hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.